mill-Evanġelju skont San Luqa. Imbagħad qalet Marija, ruħi tfaħħar il-kobor tal-Mulej u l-Ispirtu tiegħi jifraħ f'Alla, is-Salvatur tiegħi, għax hu xeħed għajnejh fuq iċ-ċokol tal-ħaddejja tiegħu. Iva, min issa l-quddiem kull isem jibda jsejjaħ Ħilja, għax is-setat jagħmel tiegħi ħwejjeġ kbar għad-dis u l-isem tiegħu. Il-ħila tiegħu tinfirex kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. Il-kelma tal-Mulej, it-tifħir li Kristu.
super nos, misericordia eius, et veritas Domini, ad infinem aeternum. Gloria Patri et Filio, et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula